3/4 ta' seklu ilu f'Bormla kien hemm atmosfera ta' festa. Festa li kienet bħal manna ħelwa nieżla wara il-morr li ġabet it-tieni gwerra dinjija, speċjalment fuq l-inħawi tal-Kottonera. Meta kienu se jinżlu x-xita ta' bombi fuq Malta mill-qawwiet tal-assi, il-Bormliżi ħasbu li l-istatwa tal-Kunċizzjoni u l-kwadru titolari inkoronat imorru għal-Ken. Dawn iż-żewġ teżori nżammu fil-Bażilika ta' Birkirkara u l-Bormliżi kienu għamlu weda solenni. Huma u sejrin bil-pellegrinaġġ, sejrin lej Birkirkara għamlu weda li jekk dan it-tempju dil-Knisja ma taqax bil-bombi ma titkissirx, huma jġibu lura l-istatwa tal-Madonna u l-kwadru titolari pellegrinaġġ minn Birkirkara għall-Bormla. Dik il-weda l-Bormliżi żammuha wara li l-gwerra tas-sew erdet il-bini tal-madwar iżda l-Knisja baqgħet fuq saqajja. Illum 75 sena wara, il-poplu Bormliż qed ifakkar din il-ġrajja pellegrinaġġ fuq il-passi ta' dak li seħħ oriġinarjament. Taħt ħarstek nistkennu. Din hija l-għajta tal-Bormliżi b'rabta mal-75 anniversarju. Talba lill-Madonna taħt ħarstek nistkennu. Ħarisna u aħna niftaħru li għandna l-qalbna Marija Immakulata u nixtiequ li nibqgħu taħt il-ħarsien tagħha. Il-weda tal-Bormliżi se terġa' tiġġedded fix-xahar ta' Novembru, hekk kif l-istatwa tal-Kunċizzjoni se tkun f'Birkirkara għal ġimagħtejn. Il-festi speċjali għall-Bormliżi se jibdew minn kmieni propju nhar il-ġimgħa l-1 ta' Novembru bil-ħruġ tal-wara minn Niċċa. Imbagħad nhar il-ħadd 3 ta' Novembru filgħodu l-istatwa tal-Kunċizzjoni se tittieħed lejn Birkirkara u s-sibt 16 ta' Novembru l-istatwa devota se terġa' tmur lura lejn Bormla. Dakinhar filgħodu l-istatwa se tittieħed lejn il-Knisja ta' Kristu Re f'Raħan Ġdid u fil-għaxija se tittieħed mill-Knisja ta' Kristu Re lura lejn Bormla proċessjonalment. Dawn il-festi speċjali jkomplu bid-9 tiem tan-novena u l-festa tant mistennija mill-poplu Bormliż fit-8 ta' Diċembru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.